Laqa tal-Kumitat tal-Konsiderazzjoni ta' bozzi ta' liġi li kienet maħsuba biex tiddiskuti b'mod tekniku la bozz ta' liġi li emenda l-att dwar il-kunsilli lokali spiċċat dominata minn argumenti politiċi. Dan meta l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għażlet din il-laqa biex terġa' tgħid tagħha kontra li l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali jibdew isiru kull 5 snin flimkien mal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. La bozz ta' liġi li emenda l-att dwar il-kunsilli lokali kien diġà approvat fi stadju ta' tieni qari mill-Parlament. Għalhekk la bozz ta' liġi kellu jibda jkun diskuss fi stadju ta' kumitat b'mod tekniku. Minflok il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u deputati minn tiegħu marru fil-kumitat biex jirrepetu d-diskorsi li diġà għamlu fi stadju ta' tieni qari. Il-Ministru Owen Bonnici spjega l-ħsieb tal-Gvern li l-elezzjonijiet ma jibqgħux isiru waħedhom biex il-pajjiż ma jgħaddix minn elezzjoni kull sena. Qal li l-elezzjonijiet għandhom isiru ma' dawk tal-Parlament Ewropew ukoll biex in-nies ikunu mħeġġa jipparteċipaw iktar. Fakkar kif dan ġara aktar minn darba. Intant fil-Kumitat issemma kemm il-darba il-bżonn ta' konsens dwar l-elezzjonijiet. Konsens li kien hemm meta l-elezzjonijiet bdew isiru kull 4 snin minflok kull 3 ftit ta' snin ilu. Konsens li dakinhar intlaħaq għaliex l-Oppożizzjoni Laburista kienet qablet mal-emenda proposta mill-Gvern Nazzjonalista. Fil-fatt wara li kien għamilha illum il-Partit Nazzjonalista għandu diffikultà li l-perjodu ta' kunsill lokali jiżdied f'sena. Fost id-deputati li għażel biex ikunu miegħu f'dan il-kumitat, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għażel lil David Agius, Mario Gallia, Jason Azzopardi, Clyde Puli u George Pulicino.